dak kemm hu rrabjat għalfejn mdejjaq. Dejjem kienet tolqotni nara xi ħadd imdejjaq jien. U jiena stess darba kont qed nistudja għal A-levels tal-reliġjon u kien hemm il-frażi, sibt il-frażi ta' Ġesu li jgħid jien qed ngħidilkom dan kollu biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u l-ferħ tagħkom u fl-aqwa tiegħu. Jien dik kienet ir-raġuni għalfejn is-saċerdot li Alla ħassejtu jixtieqni nkun kuntent. Kemm hu sabiħ li inti dan il-ferħ li tik Ġesu tista' tgħaddih il ħaddieħor li tgħaddi din l-imħabba tal-Alla lil ħaddieħor u ma tħallihx imdejja bil-imħabba tiegħek. Esperjenzi fosthom li jagħmlu ħafna ġiet anke bħala qassis. Jiġifieri dik kont qed nieħu ħsieb mara tfajla li tieħu droga u li fil-fatt anke tmur mal-irġiel biex takkwista l-flus għad-droga u fil-fatt jiena kont naf li din m'għandix tiekol ma dak u kont mort dar tagħha. U biex noħdilha l-affarijiet tal-ikel u hekk u meta kont hemm wara li għaddejna ċertu ħin għax qed tinkellem hawnhekk, di ħarset lejja qalt li fader qalt li llum l-unika raġel li dħalt din id-dar u ma tlabtni xejn lili. U dik għalija kienet konferma ta' dak li għandi nkun jien il-ħin kollu. Dirt nkun il-preżenza ta' dan Alla li jħobb mingħajr ma jistenna xejn fil-ħajja tiegħu. Imma tinduna kemm il-bniedem ikollu hemm dik waħda mill-affarijiet li nara jien. Kemm il-bniedem ikollu bżonn min jisimgħu, min jagħti kasu, min jagħti ftit attenzjoni. Meta mort il-ħabs u l-darba għax jiena dejjem nkun bil-kullar qatt ma naħbih u inħoss li tgħinek. Taf għalfejn għaliex jaf minn int. Kulħadd jgħidlek fader nkellmek ja dan u hekk. Hemm darba niftakar kont jiela lift l-isptar jien u kien hemm mara u rajtha mdejqa biex għax kif ngħidlek mal-ewwel it-tieni ġewwa nara xi ħadd għattel għandek xi ħadd dak jew ħażin. Għattela sinjura importanti xi miegħek ħa narawh qalt li mela lew. Jiġifieri dan raġel baqa' ħaj, ġifieri, imma għalija din il-mara kienet xi ħaġa istajt għal-isbaħ regalu il-fatt li ddeċidejt li dak il-ħin nagħmel dal-pass għalija u għarġel tagħha. Hija avventura li tidħol għalija, ma tridx toqgħod ħares il-qoddim, se tagħmel tittejx il-mument preżenti, qatt ma bsart li se nagħmel affarijiet li talbuna l-isfijiet. Jiġifieri qatt ma bsart li se ngħaddim l-esperjenzi li għaddejt bħala saċerdot. Pereżempju wara kappellan kont għadni ta' 40 sena, ma bsart li se nħosseb il-qassasin. Jiġifieri u tintefa' u tinduna kemm ħaġa sabiħa. Post ħafna li konna s-seminarju aħna konna fuq il-100. Kien hemm diversi li ħarġu, kien hemm uħud li kont inħares lihom il-fuq jien għax ngħid da vera raġel, da vera l-ewwel għax kienu anki batew iktar minni jiena tifel waħdi dejjem kont infisset, però kien hemm min miskien mitlu missier u kien hemm min kien għex fil-faqar u ma baqgħux. U jien kont ngħid imma jien kif bqajt. Kemm verament hekk ħabbni Alla hekk propju li tani dak kollu li jien qatt ma immaġinajt li se jtini. Imma li llum qiegħed parti mill-ħajja tiegħi u li ma jiddispjaċini xejn. Meta tħobb tingħata u ma toqgħodx tqis il-qabża li se tagħmel, imma tinduna li l-qabża kienet importanti li tagħmilha biex tissib xi ħaġa aħjar.